Rridu linji gwida ċari. Hekk saħaq id-Direttur Ġenerali tal-MEA, l-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem Joe Farrugia, f'intervista ma' Net News meta saqsejnieh dwar is-sitwazzjoni preżenti tal-COVID-19 f'pajjiżna u dwar jekk jeħtieġ pjan li min ħaddem u l-ħaddiema iridu jimxu miegħu. L-ewwel nies irridu linji gwidi ċari dwar dak li jiġri fuq il-post tax-xogħol li s'issa m'għandniex. Allura għandek mistoqsijiet. Jistgħu jitlu nies li mhumiex vaċċinati fuq il-post tax-xogħol, jista' l-employer jitlob PCR certificate. Il-gwidi li ħarġu għal catering huma ċari li pereżempju klient ma jistax jidħol fi stabiliment jekk ma jkunx jekk ma jkollux iċ-ċertifikat tal-PCR. L-impjegati wkoll fil-catering imma diħa totta kulħadd. U qal li qed iqumu ħafna domandi minn kulħadd u li jeħtieġ li l-Gvern u l-awtoritajiet ikunu ċari biex tinelep l-inċertezza. Joe Farrugia appella biex jittieħdu deċiżjonijiet li jkun hemm bżonn biex l-impatt tal-COVID jitnaqqas. Xorta waħda żieda fil-każijiet u jkollok ħafna nies li ma jattendux il-post tax-xogħol, in-negozju ħajbad xorta. Allura mhijiex biss kwistjoni ta' trade-off imma kwistjoni li jittieħdu id-deċiżjonijiet illi ikun hemm bżonn, deċiżjonijiet illi qabli ikun hemm ħtieġa li jiġu riveduti minn ġimgħa għall-oħra jekk mhux inqas. U għatenna wkoll li jeħtieġ li jkun hemm dixxilpina fejn il-miżuri li jiddaħħlu vera ikunu imħarsa. Ma nistgħux ngħidu isma' minn banda kull fejn tmur pereżempju tilbes il-maski. Però minn banda l-oħra qed tara b'għajnejk postijiet fejn din il-miżura mhi infurzata xejn u għandek ġabra kbira ta' nies, allura hekk qed tistiden l-inkwiet. Għalhekk id-dixxilpina importanti, issa d-dixxilpina tiġi kemm mill-persuna, però tiġi wkoll mill-awtoritajiet illi jinfurzaw dak illi ftemna fuq. Meta mistoqsi minn Net News dwar konsultazzjoni saret fl-aħħar jiem, id-Direttur Ġenerali tal-MEA qal li sa issa il-Gvern għadu ma konsultax magħhom. Jekk jiena mal-MEA ma sarx. Huwa kompla li qed jistennew li jsiru xi taħdidiet fil-bidu tas-sena d-dieħla. Intant dwar is-sitwazzjoni kurrenti f'pajjiżna huwa qalaq bil qal li bħalissa ħafna negozji dibatu l-konsegwenza ta' din il-mewġa b'appell biex ikun hemm aktar kawtela minn kulħadd.